L-inżul tal-bandiera Maltija fiċ-ċentru ta' Strasburgu immarka b'mod simboliku it-tmiem tal-Presidenza Maltija tal-Kunsil tal-Ewropa illi bdiet f'Mejju li għadda. Bl-istess mod, it-tluħ tal-bandiera tal-Moldova fisser illi fis-sitt xhur illi ġejjin ser ikun dan il-pajjiż mill-lvant tal-Ewropa li se jmexxi l-Kumitat tal-Ministri. Il-bidla fil-Presidenza ġie formalizzat ukoll f'ċerimonja fil-kwartier tal-Kunsil tal-Ewropa meta fissem Malta is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Affarijiet Barranin, Christopher Cutajar, ippreżenta il-martell, simbolu ta' tmexxija tal-laqat lid-Deputat Prim Ministru, Ministru tal-Affarijiet Barranin tal-Moldova, Mihaj Popsoj. Is-Sur Cutajar elenka l-kisbiet politiċi ewlenin tal-Presidenza Maltija fosthom l-appoġġ li ngħata lill-Ukrajna bil-ftehim biex twaqqaf Tribunal Speċjali dwar ir-reat tal-aggressjoni kontra l-Ukrajna. Qal li priorità oħra ingħatat lil ħarsien ta' tfal b'appoġġ unanimu għal dikjarazzjoni mfassla minn Malta biex tissaħħaħ il-ġlieda kontra l-abbuż sesswali u l-isfruttament ta' tfal. Is-Segretarju Permanenti Christopher Cutajar spjega li l-Presidenza Maltija ħadet inizjattivi kontra diskors ta' mibeda u diskriminazzjoni u favur l-ugwaljanza, irsistiet favur vuċi akbar iż-żgħażagħ fil-ħajja demokratika u kisbet appoġġ unanimu mill-Ministri tal-Ġustizzja għal dikjarazzjoni ta' impenn politiku fil-ġida kontra l-kriminalità organizzata. Waqt li 16 iffirmaw il-Valletta Protokoll b'isem il-Kapitali Maltija se jibqa' assoċjat ma' protokoll li jsaħħaħ il-kooperazzjoni ġudizzjarja. Stajna naraw kif l-apprezzament li kien hemm tal-ħidma tagħna tul dawn is-sitt xhur kien apprezzament kondiviż minn kulħadd hekk kif smajna interventi ta' bosta pajjiżi fejn juru kemm aħna urejna impenn sħiħ tul dawn ix-xhur illi għadhom kif għaddew. Il-Presidenza Maltija ppreżentat ukoll programm kulturali li serva ta' vetrina għal artisti Maltin fi Strasburgu. Min tal-aħħar f'dan il-kalendarju ta' sitt xhur attivitajiet kien hemm kunċert bis-sjem ta' diversi talenti lokali fosthom it-tenur Joseph Calleja. Fi żmien li ġej dan il-kunċert ser jixxandar fuq Television Malta. F'60 sena membru tal-Kunsil tal-Ewropa, din kienet ir-raba' darba fl-istorja li Malta kellha l-Presidenza ta' din l-organizzazzjoni.